Jekk meta tkun se tpoġġi rasek fuq l-imħadda ansija mistrieħ wara nofsinhar, il-ġari ddeċiedi li huwa l-mument opportun li jagħmel l-istorbju, m'intix waħdek. Statistika tal-Eurostat żvelat li l-Maltin huma l-aktar li għandhom il-ġirien storbjużi. Iċ-ċifri juru kif wieħed minn kull erba' persuni f'Malta ma jistgħux jew mhux jitħallew igawdu mis-silenzju għad-dar tagħhom. Huma aktar minn 26% tal-popolazzjoni Maltija li għandhom il-ġar storbjuż. Dan il-percentaġġ huwa l-ogħla wieħed fost il-pajjiżi Ewropej. Il-Maltin huma segwiti mill-Ġermaniżi b'25.1% u mill-Olandiżi fit-tielet post. L-istatistika turi wkoll huma dawk li jgħixu fl-ibliet li żlet li jintlaqtu minn dan l-istorbju b'23 punti perċentwali meta mqabbel ma' 10.4 perċentwali f'żoni rurali. Dan fil-waqt li l-maġġoranza dawk li rrapportaw li qed jesperjenzaw problemi minħabba l-istorbju mill-ġirien kienu persuni li jgħixu waħidhom perċentwal ta' 20.8%. Dawn kienu segwiti minn djar li fihom jgħixu żewġ persuni b'16.6%. Dawk li jgħixu f'dar ta' iżjed minn 3 adulti jew iżjed kienu l-inqas li jagħmlu dawn ir-rapporti. L-istatistika turi wkoll li l-maġġoranza dawn ir-rapporti saru minn persuni li m'għandhomx tfal jgħixu magħhom, perċentwal ta' aktar minn 18%. Dawn it-tip ta' rapporti saru ferm inqas fl-Irlanda, il-Kroazja, il-Bulgarija u l-Estonja li jidher li fosthom tirranja s-serenità u l-paċi. One News insab informat li fl-aħħar xhur inħatret kummissjoni mill-Ministeru għall-Ambjent li se tirrevedi l-liġijiet preżenti dwar il-ħsejjes u l-istorbju li jagħmlu sara għas-saħħa u għas-smieħ. Il-kummissjoni li hija magħmula mill-Pulizija, id-Dipartiment tal-Gvern Lokali, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi u d-Dipartiment tas-Saħħa Ambjentali fost oħrajn se tkun f'pożizzjoni li tirrakkomanda liġijiet ulterjuri sabiex tissaħħaħ il-prevenzjoni, it-tnaqqis u l-kontroll tal-ħsejjes. Huwa mifhum li pajjiżi żgħar bħal Malta għandhom l-istess problema minħabba li ftit u l-ispazju fejn jirrenja l-kwiet waqt li l-istorbju fosthom dak ikkawżat mill-lajjat u twerżiq tal-ġurien jinstema' minn 7 mil il-bot.